Rota li bija ħasem it-tim ta' ċiklisti tal-Vatikan fil-kampjonati d-dinija fi Glasgow u li firmata mill-Papa Franġisku se tinbieħ fir-kant għal familji fil-bżonn. Din ir-rota tinsab f'Malta hekk kif it-tim ta' Atletika Vatikano għandu ftehim ma' Visit Malta. B'din il-brand tinsab fuq il-flokkijiet ta' dan it-tim fej irriklamaw isem pajjiżna f'dan il-kampjonat u ieħor fl-Awstralja. F'konferenza l-aħbarijiet membri ta' dan it-tim il-Vatikan qalu li jinsabu grati għal dan il-ftehim mal-awtoritajiet Maltin. Tal-ftehim seħ wara iż-żjara tal-Papa Franġisku is-sena l-oħra. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Carlo Mikallef tenna l-importanza ta' dan il-ftehim. Però fl-istess ħin rajna wkoll li qegħdin inżewġu l-inizjattivi tagħna fil-promozzjoni tan-niċeċ kemm dak reliġjuż kif ukoll sportiv. U fl-istess ħin mill-inizjattiva li qegħdin nieħdu mal-Vatikan ħajgawdu familji li meta tinbih din ir-rota permezz ta' irkant ħajgawdu minnha u jkun hemm jingħata l-għajnuna li min huwa fil-bżonn. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo u l-Ambaxxatur ta' Malta għas-Santa Sede Frank Zammit.